Il-Bank HSBC rapporta qlieħ ta' 16.2 miljun euro għall-ewwel 6 xhur tal-2018. Dan ifisser tnaqqis ta' 9.8 miljun euro jew 38% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mit-tmexxija tal-bank fejn kien spjegat li dan it-tnaqqis seħħ kawża tal-impatt kontinwu ta' rati ta' imax negattivi kif ukoll l-impatt ta' azzjonijiet favur l-maniġġar ta' riskju meħuda matul l-2017. Minnaħa l-oħra li attribwibli lill-azzjonisti jammonta l-14.3 miljun euro li riżulta fi qlieħ ta' 4 ċentesmi għal kull sem meta mqabbel ma' 4.7 ċentesmi fl-ewwel nofs tal-2017. Kien spjegat li l-bord qed jipproponi li jinżamm il-proporzjon tad-dividend kurrenti ta' 65% bid-dividend temporanju jitħallas fit-18 ta' Settembru lill-azzjonisti li jkunu fir-reġistru tal-bank fi 17 ta' Awwissu. Id-direttur u kap eżekuttiv tal-HSBC Andrew Bean qal li l-bank u gburi bil-progress li jagħmel biex jintlaħqu l-ogħla livelli ta' standards ta' konformità kontra l-kriminalità finanzjarja. Sostna li hu essenzjali li s-sistema finanzjarja kollha tkun kapaċi turi konformità sħiħa u effettiva mal-istandards tal-Unjoni Ewropea. Bin qal li l-pjani tal-bank biex iwassal l-aqwa livell ta' servizzi lil konsumatur bl-aktar innovazzjonijiet diġitali ġodda u ta' opportunità partikolari. Dan hekk kif il-bank se jiffoka partikolarment fuqhom fit-tieni nofs tas-sena u lilin. Sal-aħħar ta' Ġunju li għadda, is-self u l-avvanzi netti lil klijenti kienu ta' 3141 miljun euro jew 12 miljun euro aktar mill-aħħar ta' Diċembru li għadda. Minnaħa l-oħra d-depożiti tal-klijenti kienu ta' 4832 miljun euro jew 66 miljun euro aktar mill-aħħar ta' Diċembru. Id-direttur u kap eżekuttiv tal-HSBC ringrazzja partikolarment lill-azzjonisti, lill-impjegati u lill-klijenti kollha għal fiduċja espressa f'dik li sejjaħ bħala bidu ta' fażi ġdida għall-bank.